Il-multilingwiżmu huwa element fundamentali ta' kif taħdem il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Dan għaliex li tkun tista' tiftaħ kawża f'qorti b'lingwa li tifhem u li tkun tista' taqra sentenzi tal-qorti huwa parti fundamentali tad-demokrazija u tal-istat ta' dritt. Għal din ir-raġuni jistgħu jinfetħu kawżi quddiem il-qorti kull waħda mill-24 lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Kawżi li jitressqu minn qrati nazzjonali jinstemaw fil-lingwa ta' dik il-qorti nazzjonali. Rikorrenti li jiftħu kawża direttament quddiem il-qorti jażlu li ma' lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea jridu jużaw. Il-proċedimenti kollha mbagħad jinżammu f'din il-lingwa. U l-qorti tipprovdi l-interpretazzjoni u traduzzjoni fejn meħtieġ. Is-sentenzi pubblikati mill-qorti jkunu disponibbli fil-lingwi kollha dakinhar li jingħataw. Dan l-impenn lejn il-multilingwiżmu, valur fundamentali tal-qorti, jifisser li l-qorti għandha dipartiment effiċjenti ta' traduzzjoni li fih tradutturi kwalifikati fil-liġi jipproduċu iktar minn 1,000,000 paġna ta' dokumenti kull sena. Filwaqt li personell ieħor jaħdem bħala interpretu sabiex jipprovdi l-interpretazzjoni simultanja għal ħafna seduti li jinżammu kull ġimgħa fil-qorti. Xogħolhom jiżgura li d-deċiżjonijiet tal-qorti jinqraw u jinftehmu miċ-ċittadini, mill-avukati u mill-qrati nazzjonali madwar l-Unjoni Ewropea fil-lingwa tagħhom. U jiżgura aċċess ugwali għall-qorti għalina lkoll.